Wara xhur sħaħ ta' tkaxkir ta' saqajn fil-jiem li ġejjin l-eks-deputat laburista Silvio Grixti mistenni jitressa l-qorti akkużat bl-involviment tiegħu fir-racket tal-benefiċċji soċjali. Dan ġie żvelat mill-ġurnal Sunday Times of Malta fejn ġie spjegat li Grixti mistenni jitressaq fit-22 ta' Marzu quddiem il-Maġistrat Lenard Caruana. Skont l-istess sorsi li allegatament huma uffiċjali għolja tal-Gvern, Grixti se jkun qed jitressaq flimkien ma' 4 persuni oħrajn fosthom ix-xufier tal-eks-deputat laburista. F'Settembru kien ġie żvelat kif allegatament huwa kien involut f'racket ta' mijiet ta' persuni li bdew jerċievu benefiċċji soċjali, benefiċċji li ma kienu qatt intitolati għalihom. L-evidenza uriet li Grixti ipprovda dokumenti mediċi folots sabiex jgħinu lil mijiet ta' persuni b'mod qarriqi. Dan ġeneralment kienu residenti f'lokalitajiet li huma fortizzi mal-Partit Laburista. Numru ta' persuni stqarrew mal-Pulizija li huma ġew riferuti għand Grixti mingħand Ministri Laburisti stess sansitra uffiċjali fih dan il-Partit Laburista war minn hekk mill-Customer Care tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Kemm l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kif ukoll il-Ministri u daw kollha msemmija qed jiġħdu dawn l-allegazzjonijiet b'diversi esperti qed jisħu li huwa kważi fuq il-limitu tal-impossibbli li dawn il-miet ta' persuni kienu konxji b'dak li qed jagħmel Grixti mingħajr ħadd ma gwidhom għandu. Silvio Grixti kien irriżenja mill-Parlament lura f'Diċembru tal-2021 wara li kien inġabar mill-Pulizija.